Jabnatu għattini qari, mill-Evanġelu skont Mattew, kapitlu 2, ndew naqraw mill-vers 13. Issa metuma terbu ġifir maġi wara li ħallew l-Erodi, anġlu tas-sit der f'ħolma Ġuseppi u qal hu l-tifel ċkejken u l-ommu u aħrab l-Eġittu. U ibqa' hemm sakemm ngħidlek għax Erodi abbik se jfittex il-tifel ċkejken bix-xejn. U ħal il-tifel ċkejken u l-ommu bil-lejl u telaq l-Eġittu. U għatem sal-mewta Erodi sabiex titwettaq il-kelma mitkellma mis-sit permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħ il-Eġittu. Imbagħad Erodi mal-Irani safa trikkjat il-maġi ta' wisq. Bad joqtol it-tfal ċkejkin subien kollha Betlehem u fit-territorji kollha tagħha minn sentejn isfel. Skont iż-żmien dwaru aċċerta ruħu mingħand il-maġi. Imbagħad twettqet il-ħaġa mitkellma permezz ta' Ġeremija l-profeta meta qal nistama' reħel frama, biki, tinwieb kbir, Rakela tibki għat-tfal tagħha u ma trix tkun mfarġa għax mhumiex isjed. Imma meta miet Erodi qal anġlu tas-sit der f'ħolma Ġuseppi fl-Eġittu u qal hu l-tifel ċkejken u l-ommu u mur fard Israel għax mietu dawk li ppruvaw jiedu ħajjet it-tifel ċkejken. Ħal it-tifel ċkejken u l-ommu u daħal fard Israel. Għax insema li Arkelaus kienet isaltan fuq il-Ġudea minflok missieru Erodi beżen. U peress li twissa minn Alla bħolma telaq lejn id-distretti tal-Galilea. U ġie u għamar f'belt imsejħa Nazaret. Għalhekk twettqet il-ħaġa mitkellma permezz tal-profeti illi se jkun imsejjaħ Nazaret. Spiritu tal-nitolbuk sabiex tfehmna sewwa din il-ġrajja u tatina li ngħixu fid-dawl tagħha. Il-ġrajja ta' Ġesu hija ċertament l-akbar waħda u ċertament l-akbar waħda li inkitbet għal baxxija ta' ruħna għal ġid u l-salvazzjoni eterna tagħna. Kollox jiddependi fuq l-emil il-ħajja impeccabbli, il-mewt u l-xox ta' Sidna Ġesu Kristu. Ma tew ħaħsib li aħlina rekordju bħala xut okulari, xut li għadda u ra esperjenza il-ħajja ta' Ġesu u f'dan l-episodju għal darb'oħra mexxina pass il quddiem sabiex aħna aktar ma jmur, aktar nitalmu, nitennew f'dan is-Salvatur potenti li Alla ħatar għal ġid tagħna. Hija t-tema tal-qaddisin fil-ġenna li jiċċelebraw lis-Salvatur Ġesu u se tkun it-tema ċertament meta Alla joħroq smew il-ġodda war ġdida ta' uliedu kollha illi għall-eternità jiċċelebraw jitennew fil-turija tal-ħnina tal-lejna. Alla bat dinja il-meraviglia tal-meraviglia. Li Alla omnipotenti sar tarbija ċkejkna dipendenti fuq Ġuseppi u Marija u il-trabi u l-avversità li kellu jgħaddi minna. Dipendenti fuq raġel jismu Ġuseppi li kien il-protettur uman tiegħu. Ġuseppi naraw raġel spiritwali fl-aħjar tiegħu. Għalkemm ma tantx għandna tarif dwaru, però ftit li jingħatalna ta' Ġuseppi huwa raġel li jiġbidna lejh għaliex hawnhekk pereżempju naraw li meta l-anġlu kelmu u meta Alla kelmu f'ħolma aktar tard jisma' d-direttiva mingħajr argumenti, mingħajr ma jipprova jiskansa ir-responsabilità. Jisma' u jobdi l-atlaqi. Għal darb'oħra tidher din il-karatteristika tal-bniedem spiritwali. Il-bniedem li għandu widna l-Alla. Il-bniedem li għandu qalb biex joffrija lill-Alla.
U din hija propjament il-kwalifika li Ġesu tant u tant japprezza. Meta darba kien qiegħed jipprika jgħallem lil-ġemgħa qabżet mara u qaltlu imbierek il-ġuf li ġarrek u l-iżdra li jirdajt. Imma hu qalilha għall-kuntrarju. Imberkin huma dawk li jisimgħu kelmet Alla u josservaw. Ġesu jikkontradixxiha jgħidilha ma naqbilx miegħek. Il-qrubija fiżika ma tfisser xejn. Anke Agustin ta' Hipona jgħidilna Marija kienet aktar imbierka illi kellha Ġesu bħala s-Salvatur tagħha milli li hi weldet is-Salvatur. Aktar imbierka. Ġesu jaqbel hawnhekk. Għall-kuntrarju huma mberkin dawk li jisimgħu kelmet Alla u jobduha. Mhux jargumentaw magħha. Mhux jippruvaw jġieldu magħha. Aħrab l-Eġittu. Ma provax jgħidu ma nistax imbux kien jieħu f'Iżrael nibqa' f'pajjiżi aħrab l-Eġittu. U ma l-ewwel ċans li kellu ħarab l-Eġittu. Fl-iswa tal-Lut, l-Eġittu kien posta tbatija. Nafu li għamlu tal-inqas 400 sena jaħdmu bħala skjavi għal Farun fl-Antik. Kien posta teddid, però kien posta kemm. Abram, per eżempju, ta' kien hemm l-aks niżel l-Eġittu. U l-istess ħaġa wkoll Ġakob, il-nekut tiegħu meta kien dak is-7 snin ta' aks, Ġuseppe qallu inżel hawnhekk l-Eġittu u ssib ir-rifuġju u l-għajxin tiegħek hawnhekk. U allura Ġesu ittieħed l-Eġittu kmieni fil-ħajja fiżika tiegħu fejn għadu. Meta saqsejt il-mistoqsija l-Anwar, il-ħabtan Anwar, għajnek xelu għallu ħanġib l-informazzjoni kollha, u jiena bħak mort id-dar u tixfu l-internet u hekk. Hemm ħafna postijiet li tradizzjonalment jingħad li Ġesu għad fl-Eġittu hemm ħafna, probabbilment il-parti kbira minnhom mhux vera. Però jissemmew Alarix u Asjud u forsi kemm qatt. Kemm kellu bżonn joqgħod? Żgur inqas minn sentejn, il-kalkoli tal-esperti huwa li forsi 6 xhur. Forsi 6 xhur sakemm imbagħad miet Erodi. Hawnhekk naraw ukoll Ġuseppi li obda, però wkoll ħa il-prekawzjoni meħtieġa. Alla jridna nużaw magħna. Alla jridna nużaw l-intelligenza tagħna. Ġuseppi ma ġarrabx il-laqam, meta telaq pereżempju bil-lej, fis-satru tal-lej, ġaġer tagħmel sens, meta intelaq taħraq biex ma jaqbdux, kien jafda falla, però ma kienx naïf, ma kienx kien jaf x'inhu l-ħażen tad-dinja, u allura ried li jiskansa minn taħt idejn Erodi. L-attentat ta' Erodi fuq ċkejken Ġesu jisvela kif Alla sikwiti proteġi u jiggwida lin-niesu. Alla jagħtina l-kelma tiegħu, però wkoll iridna li aħna nieħdu dak il-passi li nikkoperaw ħanajdu hekk, nikkoperaw miegħu. Il-protezzjoni ta' Alla tirrikjedi minn għandna l-obbedjenza għall-gwida tiegħu illi f'dan il-każ kien tinvolvi anke ħarba mill-pajjiż. Forsi ngħidu Alla ma kienx kapaċi jipproteġihom hemmhekk stess, ovvjament għal onnipotenti. Frattant, anke naraw li l-Apostol Pawlu kien metet li ħaġruh jew se jaħdulu ħajtu, kien jaqbad u jitlaq mill-belt u jmur f'belt oħra mill-klien tal-Evanġelu. Ġesu għamilha wkoll. Fi Ġwanni 11 pereżempju, għaldaqstant minn dak il-jum il-quddiem ippjanaw il-Farisej ippjanaw biex joqtluh. Għalhekk Ġesu ma komplix jimxi iżjed pubblikament fost il-Lut. Iżda rtira fil-reġjun qrib id-deżert. F'belt imsejħa Efraim u hemm baqa' m'għaddix. Naraw qed jirtira mill-post fejn kien imqiegħdet tajjeb sabiex imbagħad fi żmien aktar propizju ikompli il-Ministeru tiegħu. Alla sikwiti permetti li nitlu f'ċirkostanzi jibsa. Ġuseppi li kien inkarigat il-trobbija ta' Ġesu biex vera. Ma baqax jgħix il-ħajja komda, jew forsi ħajja kwieta,
ta' ma studaxxa jaħdem il-mestier tiegħu minn filgħodu sa flaxija bl-inqas inkwiet. Il-fatt li Alla ffavorih biex ikun il-protettur tal-ċkejken Ġesu involva ruħ f'dan ċirkostanzi qiebsa sabiex titwettaq ir-rieda tagħha. Kristu beda ħajtu jew kmien ħafna f'ħajtu forsi din ma nirrealizzawhiex bdija bħala refuġjat. Bħala refuġjat mkeċċ jew kważi kien sfurzat li joħroġ jew joħorġuh barra mill-pajjiż għal art stranġira. Fil-fema limitata tagħna forsi ngħidu ma kienx faċli għal Alla pereżempju li jwarrab l-Erodi. Erodi kien xiek wasal biex imut. Frattant il-modi tagħna huma lil mill-fema tagħna. Aħna l-importanti huwa li nissottomettu ruħna bi spiritu ġwejjed għal dak li jrid Alla. Avolja il-sejħa tiegħu tkun tinvolvi diffikultajiet u għadiet imwera għalina. Aħna nippreferu komdità. Alla kapaċi wkoll ħarriġna anke permezz ta' ċirkostanzi sfidanti. Imqar wara li din il-prova ġiet solvuta għax infatti mbagħad Erodi miet, ma jfissirx li issa il-modi ħatkun lixxa b'mod indefinit. Giuseppe meta prova jerġa' jidħol dura f'Iżrael ġie wiċċ ma' problema oħra. Realizza illi kien hemm iben Erodi Arkelaus li kien diġà ta' prova kemm hu kattiv ukoll bħala mexxej. Infatti nafu bl-istorja ta' kmieni fil-renju tiegħu ġiel li jagħmlu qajkla tad-deb fuq waħda mill-xtabi tat-tempju. Bil-lut iswa bħala xi ħaġa idolatrija li jagħmlu din l-istatwa u pruvaw jqelbu għal isfel u Erodi Arkelaus qatel ħafna nies minħabba fihom. Jiġifieri ħaddina xejn. Allora meta Giuseppe induna li hemm dan Arkelaus li diġà wera kemm kapaċi jkun krudili ġie f'dilemma. L-idea tiegħu kienet jerġa' jmur lura f'Bethlehem fejn kien Ġesu, però il-ħarsin Alla neħtieġuh dejjem u allura hu waqaf x'ħanagħmel issa? X'ħanagħmel? Ħrabt minn Erodi imma qisni ħanerġa' nidħol fl-istess nassa li kont fiha qabel. U hemmhekk li proprjament Alla ma jfallinix. Infatti Alla kelmu f'ħolma qallu biex imur posti. U għażel li jmur imbagħad Nazaret li kienet fit-tramuntana nett tal-pajjiż kemm jista' jkun il-bogħod minn Ġerusalemm fejn kien hemm il-palazz ta' Arkelaus. Erodi għal-kuntrarju fih naraw raġel naturali fl-art tiegħu. Jekk Giuseppe huwa raġel spiritwali fl-aħjar tiegħu. Illi ħajjarna nimitawh. Erodi huwa ħanidok il-paradigma tal-ħasen. Jadotta strateġemmi karnali u violenti għall-interessi u l-ambizzjoni egoistika tiegħu. Li ma jmux jittieħedlu tron kien lest anke li joqtol tfal ċkejkni. U provi jitrikkja lill-maġi, allura meta ssibuha jgħiduli biex niġi wkoll nagħtih qima, però l-maġi mbagħad daħħu bih għaliex kienu ħażin ma tixtieqlu fil-pjan tiegħu. Allura qabdu triq oħra u marru lura lejn pajjiżhom mingħajr ma reġgħu saru l-Erodi. It-trikk ta' Erodi saru boomerang. Safa it-trikkjat u nnifsu. Min qarra jitqarra. Dik dejjem huwa prinċipju ġabej oħra id-dnub. Irridu nifhmu li d-dnub jagħmel lilna l-bnedmin boloħ u bejjer.
sikwit il-Bibja qabbel il-midinbin ma' bejja, ma' serpenti, ma' elefant, ma' ħmir, ma' ljuni, salvaġġi. Erodi hawnhekk tilef kull raġuni u frattant il-ħażen u l-perversità tal-bniedem mhijiex lil mit-treġija tagħna. Alla huwa dak li finalment qiegħed jikkontrolla kollox. Dan huwa għall-komfort tagħna. Dak li għamel Erodi fl-aħħar mill-aħħar kien profetizzat, għandna kien jaf. Infatti Ġeremija kien kiteb illi nistama leħen frama biklu dinwi kbir, rakela tibqa tfal tagħha ma tixkun mfarġa x'mhux isir. Dak li ġara fi żmien l-eżilju kif irrakkuntaħ Ġeremija, Mattew jirrealizza li qed jerġa' jirrepeti ruħu. Qed jerġa' jirrepeti ruħu fl-istorja ta' Ġesu. Alla mhuwiex Alla huwa sofran fuq kollox. F'Erodi naraw ukoll li kbir u potenti kemm potenti wara ħajja ta' għajb u infamja u perversità insettut. Huwa fatt huwa r-riżultat inevitabbli ta' Erodi miet. Erodi miet. Ġesu jgħidilna wkoll l-istorja tar-raġel Sinjur li kien jixxampla u jiddeferti kuljum avolja kellu tallaba mal-bib tal-villa tiegħu. Però jgħidlek li l-Sinjur miet u ndifen u kif sab ruħu fit-tbatija f'Ħades. Kif jinqalbu l-imwejjed. Illi dawk illi jikkalpestaw l-ħaddieħor ma jidux jafu l-proxma tagħhom fit-daqqa u l-ħin għall-arrieda jaqa' ġudizzju tal-fuq. Erodi huwa twissija ta' ħafna nies, bħal ħafna nies. Ġosifus l-istoriku ludi jgħid Erodi kien tiran ta' barbarità kbira li qed ninkollha ugwalment u l-sir tal-passjonijiet tiegħu stess. Ma kien iqis il-ħadd, però qiegħed jurina illi bqar it-tiranni u l-potenti xi darba joħra jgħidu. Il-trionf tal-ħżiena jgħidilna f'ġob, il-trionf tal-ħżiena huwa l-perjodu qasir. Huwa l-perjodu qasir. Fejn huwa l-Farun illum illi tal-pesta u ħaqar l-lut? Fejn ma Neruni, Domizjanu, Dioklezzjanu, il-Papa Innocenzju tlieta li tant qatel nies u ħafna papi oħra? Fejn ma dan nies? Fejn ir-Reġina Mary l-ewwel tal-Ingilterra li qatlet tant pastors u evanġeliċi żmienha li baqgħet imsejħa Bloody Mary? Fejn huwa Hitler, Mussolini, Idi Amin, Napoleon, Lenin, Stalin, Mao Zedong, Pol Pot? Dan tiranni l-kbar li qatlu bla doċ. Basta javvanzaw. Fejn huma dan nies? Proverbi 14 jgħidilna l-ħażin huwa mixħud l-isfel bid-deni tiegħu. Iżda l-ġust għandu refuġi meta jmut. Aħna nies li nemmnu li Alla rriserva jum ta' ġudizzju għal kulħadd. Għal kulħadd. U l-ħajja it-tip ta' ħajja, l-kwalità ta' ħajja li ngħixu prattikament turina f'liema direzzjoni mexxi. F'liema direzzjoni mexxi. Il-Bibja tgħid prinċipju stabbilit ta' wieħed jiżra dak jaħseb. Dak jaħseb. Min jiżra l-laħam, mill-laħam jaħseb it-taħsib. Min jiżra l-ispirtu, mill-ispirtu jaħseb il-ħajja eterna. Ferrodi naraw ukoll kif il-mexxejja tad-dinja b'mod ġenerali rari u maħbib tagħna. Rari u maħbib tagħna. Rari u ma simpatetiċi mal-kawża tiegħu. Bin il-bniedem ġie biex ifittex u jsalva dak li ntilef, però għandna l-għadu Erodi qed jipprova jeqreb lis-salvatur tal-bniedem. Bir-raġun Bibja tgħidilna taftarx fil-prinċipijiet lanqas f'bin bniedem li fih m'hemm ebda salvazzjoni. Nitħassar, verament nitħassar dak il-Kristjani illi huma momija politika partiġjana u jaħsbu
li tali partit kapaċi jsalva lilhom jew il-pajjiż tagħhom. Ninteressa hu l-politika. Irrid li mhux biss pajjiżi fid-dinja jkun hawn ġustizzja, li jkun hawn l-ordni, li jkun hawn stabilità, li jkun hawn fairness għal kulħadd. U li kulħadd jingħata l-opportunitajiet tiegħu. Dik hija l-politika. Kif se ngħixu flimkien? B'mod li nonoraw il-Alla flimkien. Imma li titjassar b'mod għamil ma' partit illi kważi qed tadura dak il-partit qed tpoġġi t-tama tiegħek fih. San 146 dinha taftax fil-prinċipiet. Taftax fil-prinċipiet. Erodi f'kuntrast qawwi ma' Ġuseppe. Kważi jagħtuna kif huma maqsumin il-bnedmin. L-ar Kristjan jixbu lil Ġuseppe u l-aħjar nies mitlufa jixbu aktar lill-erodi. Fuq li ma naħaqedi. Fuq li ma naħaqedi. Wa tajjeb illi aktar u aktar idu nagħmlu l-għażla u s-sejħa tal-Alla ċerta li nafusna. Tibqax dak il-gris imma ħatkun ħajtek deċiżivament u definitivament magħrufa bħala ħajja sottomessa għar-rida bħalma kienet ta' Ġuseppe. L-istorja turina wkoll kif Alla s-sovran, Alla li huwa il-sultan renjanti fuq l-affarijiet u l-avvenimenti kollha tal-bnedmin. Alla huwa dak li juri u jaħbil ju nnifsu. Tajjeb li nifhmu għalik. Alla huwa dak li jirrivela nnifsu tagħna kemm urina x'karattru għandu, urina minnu, urina l-imħabba tiegħu l-ħnina tiegħu, l-fedeltà tiegħu. Alla li urina li hu nnifsu b'mod mill-aktar eċċellenti fil Ġesu. Li huwa xbija tal-Alla inviżibbli. Però dan istess Alla u Alla li jaħbil ju nnifsu. Daqs kemm Alla jiddikjara lil nifsu bil-miftuħ, pereżempju vers 15 kellem lil Ġuseppe permezz tal-anġel. Daqshekk ieħor Alla kapaċi illi jostor il-qawwa ta' trija. Għandna nemmira Alla huwa Alla omnipotenti vera, kapaċi jagħmel kollox. Alla li wieġeb it-talb tagħna, Alla li huwa involut fil-affarijiet tal-bnedmin. Alla kapaċi jikxef il-qawwa ta' trija. Meta bagħat il-Mosè fl-Eġittu kien evidenti li Alla huwa hemmhekk u mhux silenzjuż. U Alla attiv favur niesu. Però b'nadi oħra, ċirkostanzi oħra, Alla kapaċi wkoll jostor jew nnifsu. U ma rridux niskandalizzaw ruħna. Qed iġrilnek illi bħal kieku Alla jibqa' moħbi. Iżajja jgħidilna f'kapitlu 45 vers 15. Ta' bilħaq, int Alla li taħbi lilek innifsek u Alla ta' Iżrael Salvatur. Int Alla li taħbi lilek innifsek. Għalfejn qed ngħidu dan. Il għaliex f'dan il-massakru ta' tfal ġkejknin. Alla ma setax indaħal u efitaħ verewna. Per ma mxie. L-episodju Mattew jirrakkuntaħ aħna nafuħ bħala il-massakru tal-innoċenti. Ta' tfal, ħaj forsi kellhom sena u nofs, probabbilment Erodi qal minn sentej l-isfel subien jinqatlu. Ovvjament forsi tal ċelliwej biex forsi Ġesu kellu sena u nofs. Imma mela biżgur jinqatel Ġesu. U kemm inqatlu dakinhar? Il-kalkoli huma forsi 15-20. Betlehem kienet irħal żgħir, territorju madwar kienet territorju tal-kampanja. Erodi provej irdu ma nixxilux, hawnhekk naraw f'din ġrajja konflitt qawwi. Alla bagħat is-Salvatur tiegħu tajjeb u x-xitan permezz ta' Erodi qed jipprova jgħid. Li nara jiena xi ħaġa li vera mhux tħawwadni
imma hija kurjuża ħafna, Dan l-istatu tal-innoċenti ma sejgħu l-għomek. Għanna jisa salvazzjoni irreversjata. Flok Ġesu jgħad ħajtu għal-bnedmin, it-tfal ċkejtnin jgħadu ħajidhom ħabba fih. Verewna. Xi ħaġa li forsi tkexkixna, daħħalna f'għoxrinna. Irenew fis-seklu 2, ġifieri dana, kmieni ħafna. Kitab u għal din raġuni wkoll Mulej neħħa ħessrem lil dawn it-tfal li kienu jappartinu għad-dar ta' David. Kienet barka ħin għalihom li jkunu mwielda dak iż-żmien sabiex is-sit jibgħathom minn qabel f'Saltnatu. La darbu nnifsu kien tarbija arranġa li trabi umani jkunu marti. Maqtula skont l-iskrittura minħabba Kristu li twieled f'Betlehem tal-Ġudea fil-belt ta' David. Irenew qed jara li hawn ukoll hija hemm li talla. Avolja hija mistura il għaliex fl-aħħar mill-aħħar qed jirraġuna Irenew tat-tfal kienu l-eżis tal-Mulej ma nsibhomx martri għax meta tgħid martri strettament fisser xi ħadd li jagħti xhieda qalbien għal Kristu u minħabba fiha jitlef ħajtu. Però hemm insejħilhom hekk. Naraw kif Alla biex kisbilna salvazzjoni hemm prezz xi tħallas. Vera? Rridu ovvjament nitkellmu dwar Ġesu. Ġesu li huwa raġuni tal-istorja li rajna dal-għodu il-fokus tal-għan divin. Alla għandu l-attenzjoni tiegħu fuq Ġesu u fuq dawk kollha li jinsabu fih. Ġesu li is-smawiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna kif nistaru fil-Krim. Kollox jirrivolvi dwar. Avolja hawnhekk huwa biss infant, għadu ċkejken ħafna, però l-ġrajja redentiva, l-ġrajja rakkuntata matul il-Testament il-Qadim kollu, mill-bidu sat-twelit tiegħu. Kollox isib is-sinifikat tiegħu f'Ġesu. Pereżempju, Mattew jgħid biex titwettaq il-ħaġa minn kelma minn profeta li tgħid mill-Eġittu sejjaħt il-libna. Jekk taqbel il-kurzità u tmut fit-tixa din, issib li qed jikkwota l-profeta Ħosea, kapitlu 11, vers 1. Naqraw meta Iżrael kien tifel jien ħabbejtu qed jgħid Alla. Meta Iżrael kien tifel jien ħabbejtu. U mill-Eġittu sejjaħt il-libna. Dwar min qed jgħid hawnhekk? Qed jgħid dwar il-Lut. Il-ħarriġhom fl-Esodu mhux fih mill-Eġittu. Frattant, Mattew qed jikkwota bħalli kieku din profezija hija dwar Ġesu. Dan ngħidulu twetti analoġiku. Il-profeta titkellem dwar xi ħadd u Mattew qed jgħid li l-twetti huwa wkoll f'Ġesu Kristu. Hemm ċerta analoġija. Iżrael allura huwa tip ta' Ġesu. Iżrael għal tul ta' sekli twal kien magħruf bħala liben ta' Alla. Però issa Ġesu huwa liben ħajtu hekk veru ta' Alla. Dawk li huma fih isibu il-salvazzjoni u l-għana tagħhom. L-istess bħalma Sawl ta' Tarsu qed jippersegwita lin-nisar. Meta Ġesu derru u waqfu. Allura qed jippersegwita lili. Dik il-rabta intima bejn il-poplu tagħha u s-salvatur tagħhom. U għalhekk bir-raġun Mattew jgħid il-profeta Ħosea meta qal mill-Eġittu seħħet il-libni fl-ħamna ħakki qed jgħid dwar Ġesu. Ġesu kellu jittieħed fl-Eġittu biex Alla isejjaħlu lura mill-Eġittu. Ġesu kien fil-mira tal-xitan biex jeqirdu mill-bidu għaliex Ġesu kien ġie biex ikun il-konkwistatur u r-rebbieħ fuq il-ladu tagħna. Però Ġesu kellu żmien maħtur
biex imut. U allura naraw kif anke aktar quddiem se naraw illi ħajtu hija perikolata kemm il-darba llum tippruvaw jew ħaġruh jew jixħtuh minn fuq siesa għal isfel. Pruvaw kemm il-darba biex joqtluh u jikkomplottaw konfih. Frattan Ġesu tkellem hekk fiġwan nisa. Jiena nafu lil missier għax jien ġejt minn hawn u huwa għalhekk jippruvaw jaqbduh imma ħadd ma xeħed idu fuq għax kienet għadha ma ġietx is-sija tiegħu. Ġesu ġie fostna fuq orarju divini, kellu timetable ta' Alla għalih, u allura Ġesu ma setax imut vittma tal-bnedmin imma kien hu li ta' ħajtu għalina. Meta marru biex jarrestaw infatti li Pietru għandu daħħal is-sejf lura fil-għand tiegħu għaliex kif imbagħad jitwettqu il-profezziji tal-profeti. Kristu twiegħed fostna biex iwassal il-ġustizzja għal-rebħa. U frattant bil-bidunet tal-Ressuqa tiegħu naraw dan minn ġustizzja din isiru, vera? Tfaġ kejbni qatlu intortament. Però Ġesu nefnu li huwa dak illi hu kapaċi finalment iwassal il-ġustizzja għal-rebħa. L-istess Mattew aktar quddiem jikkwota lill-profeta Iżajja fejn jgħidlek ara għaddej tiegħi li naħtart. Il-maħbub tiegħi li fih titaxxaq ruħi l-ispirtu tiegħi qiegħed fuq u hu jara fil-ġustizzja lill-ġentili. U la jġielet u laqas jgħid lanqas ħadd ma jisma' leħnu fit-toroq. Għażba mġelġna ma jaqsamx, ftila tagħha ma jitfix, sakemm iġib il-ġustizzja għar-rebħa. Sakemm iġib il-ġustizzja għar-rebħa. Aħna poġġejna t-tama tagħna fih għax nafu li hu iva ċertament għad iġib il-ġustizzja għar-rebħa. F'ismu il-ġentili jittamaw. Qegħdin nafdaw fih ta' bil-ħaq. F'dan Ġesu illi identifika li umana, ingħatatlek il-ġustizzja tiegħu inti mlibbes bil-perfezzjoni tiegħu. Irċivejt il-maħfra illi hu għalanna permezz tat-tixrid tad-djan tiegħu. L-aħħar ħsieb li nippreżenta quddiem huwa l-fatt li kif ġadna il-saratur tagħna ġie fostna u kien rifuġjat f'art fustiera. Din mhix kombinazzjoni. Ħafna miljuni ta' nies matul iż-żminijiet kellu kien jibqalgħu mill-eru minn art walidhom biex jgħixu jaraw kif iġaħħuha f'art barranija. Mhux pjaċevoli. Anke jekk minn Malta, mort l-Awstralja, mort il-Kanada li jgħidu ekonomikament huma ħafna aktar sinjuri minna. Xorta waħda tħoss li inti maqluh minn postok. Li tkun rifuġjat u llum għandna din il-realtà tant li tikkonfrontana tal-klandestini, tal-emarġinati, tan-nies li s-soċjetà ma tixtaq bihom. Kif qed inħarsu lihom? Fid-dawl tal-fatt li Sidna Ġesu kien hu nnifsu refuġjat. Kif inħarsu lihom? Bħala peace, bħala problema, nametti fil-politika u fl-intriċċi tagħha u fil-komplikazzjonijiet u fil-komplessità ma nifhimx. Però nifhem ħaġa waħda, nifhem li Alla ħalaq il-bnedmin kollha x'pjat jagħmlu. U minn hemmhekk jidu nitilqu mill-fatt illi sinjur jew fqir iswed u abjad. Dawn il-bnedmin huma xbija tagħna. U allura ħakkun ir-rispett u l-mħabba tagħna. Aktar u aktar meta nafu li Ġesu kien wieħed refuġjat bħal. Bir-raġun l-Apostol Ġwanni jgħidilna dan huwa l-kmandament tal-Alla illi aħna nemmnu f'isem ibnu Ġesu Kristu. Nħobbu li xulxin bħalma tagħna l-kmandament. Aħna li nassoċjaw ruħna ma' Ġesu li mwarrab
Ġesu il-miċħu, Ġesu li meddet vera, dan huwa attwalment it-tama tagħna għaż-żmien u l-eternità. U allura il-ġrajja tiegħu ħa taffettwa u r-riduwa taffettwa il-ħajja tagħna, l-attitudni tagħna kif inħarsu lejn xulxin u lejn bledna. Jalla l-Vanġel isir ta' bil-ħar. Jiddifina tant l-nies u kapaċi jaqraw faċilment. Meta jiltaqgħu magħna jisimgħu l-kliem ta' fama.